Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Knisja l-lum tmur tagħmel it-tifkira Sant Wistin ta' Canterbury li kien isqof. Il-mulej jgħid se nżur in-naċ tiegħi u nqiegħed fuqhom raj biex jirawhom u jiena l-mulej nkun Alla tagħhom. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh lil warbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjed Eliseo Camilleri. U Alla inti wassalt lill-poplu Ingliż għall-Evanġelju bil-predikazzjoni tal-isqof Sant Wistin. Għamel il-Knisja tiegħek tibqa' dejjem tistana bil-frott tal-ħidma tat-tħabbrik tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'suldata għassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-Lud u kif kienu miġbura miegħu għalilhom. L-aħwa għalkemm jien ma għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra d-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn stħarġu l-każ tiegħi u riedu jitilquni għax ma sabuli xejn li għalih kienet tistħoq li l-mewt. Imma billi l-Lud żammew qiebes jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej u t-tempju mqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu t-tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bnedmin jitfa' biex fara għajnejh jiflihom. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobgħod il-min iħobb id-dnewwa għax ġust hu l-mulej u jħobb il-ġustizzja wiċċu jdawwar lejn min hu sewwa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Alleluja. Il-mulej maku. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien Pietru ura li d-disċipli li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak id-disċiplu li waqt l-ikla kien imtett fuq sider Ġesu u qallu mulej minnu dak li ser jittradik. Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu u dan mulej li sejjer jittradik. U Ġesu qallu inti x'inhi affarijiet tiegħek? Jekk irridu jibqa' sa ma niġi. Inti imxi warajja. B'hekk ġriet l-aħbar wixnija fost l-aħwa li dak id-disċiplu ma kienx ser jimut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx ser jimut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma niġi jien. Dan huwa id-disċiplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ u aħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li għamel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li anqas id-dinja stess ma kienet tesaħħhom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis huwa b'dan l-kliem li jagħlaq il-Vanġelu skont San Ġwan bix-xhieda tad-disċiplu li Ġesu kien iħobbu ħafna. U qatt ma nsiru nafu imma l-isem ta' dan id-disċiplu. Għaliex? Għaliex forsi irid jurina li dan id-disċiplu jirrappreżenta lili u lilek. U allura nixtiequ li ngħixu viċin Ġesu, kulħadd jixtieq jgħix viċin Ġesu, imma mhux li nixtiequ biss, imma bil-fatti u bl-emejjel tajba li aħna nagħmlu, iva, jirnexxielna li nimxu wara Ġesu. U nkunu aħna wkoll xhieda tal-imħabba kbira li Ġesu għandu għal kull wieħed waħda minna. U propju għalhekk li nkiteb dan il-Vanġelu tant sabiħ biex jenna niskopru l-imħabba ta' Ġesu illi permezz tiegħu naraw ħafna ġrajiet fil-ħajja ta' Ġesu meraviljużi, mirakli kbar li saru, u għalhekk dawn l-affarijiet għandna npoġġuhom quddiem għajnejna illi aħna maħniex qegħdin nagħmluha ma' bniedem kwalunkwe, imma qegħdin nagħmluha mal-istess Alla li jħobbna, li jgħadirna, li jinsa id-dnubiet tagħna u li jaħfer id-dnubiet tagħna. Għalhekk x'inhi t-talba li nagħmlu dalgħodu? Ngħidulu hekk. Ħanfaħrek u nigglorifikak mulej Ġesu. Għaliex? Għax inti s-sit tas-sema u tal-art. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh nibbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Mulej inti tajt li knisja tiegħek is-seta li taħfer id-dnubiet, wettaqa' f'din il-ħidma tagħha jew issejjaħ lil midinbin għall-indiema u għall-penitenza nitolbu. Qawwi qalb dawk kollu li jinsabu mjassrin minn dnubiethom biex bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek iqum mill-miżerja li fiha jinsabu u jerġgħu lura għandek jitolbuk ħniena, nitolbu. Nissal fina ħniena u modrija għal dawk kollu li jaqsuna f'xi ħaġa sabiex inkunu lesti naħfrulhom kif nixtiequ li inti taħfrilna in-naqqasijiet kollha tagħna nitolbu. Ħenna lina mulej u fejjaqna mill-mart kollu tagħna tar-ruħu tal-ġisem biex ma nieqfu qatt inroddulek ħajr nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. Mulej Alla tagħna inti kkonsagrajtna għalik meta tajtna s-siġil tad-don tal-Ispirtu tiegħek
kun dejjem magħna biex ma nonqsu qatt mill-wedit li għamilnielek li nixħdu l-qerq kollu tax-xitan u li ngħixu skont il-fidi li nistqarru bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li ninnofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li ninnofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li aħna qedna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' Sant Wistin ta' Canterbury u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex b'daw l-offerti naġġu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti biex timla bil-ferħ l-Knisja fit-tifkira Sant Wistin ta' Canterbury, inti tqawwija bl-eżempji tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa temilek kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Eliseo Camilleri li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-mamudija mitfibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rbeħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. Għamil mulej li kelli f'xorb li ħadna, ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ngħidu tlieta vamarit il-Madonna ġeħet 3 ijiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Inti iġġeddidna mulej bil-misteri qaddisa. Bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsir nixbħu li Sant Wistin ta' Canterbury billi nistqarru bil-ħerqa kull ma jemmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija u kemm idoqlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li taħalbna jatik l-akbar ġieħ. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, tlometa minħa ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.